Il-ħajja tista' tkun mgħaġġla. Kemm jekk id-dar, l-iskola jew mal-familja, dejjem nimlew il-ħin b'ħafna affarijiet. Affarijiet fuq xiex naħsbu u nagħmlu. U b'dak kollu li n-nies iridu mingħandna. Ħafna drabi l-aħħar ħaġa li nkunu rridu nagħmlu huwa li nieħdu ftit mill-ħin tagħna biex nieqfu mingħajr ma nagħmlu xejn. Huwa diffiċli ħafna nieħdu break meta għandna ħafna affarijiet fuq moħħna li qed jinkwetawna. Quddiemek hemm biċċiet tal-karti u lapes. Hu biċċa karta. Aħseb ftit fuq ħaġa waħda f'ħajtek li lilek qed tinkwetak jew toħloqlok stress. Iktiba fuq il-karta. Dak li ktibt huwa għalik biss, ħadd mhu se jarah. Ittwi l-karta sew. Żomma f'idejk daqs li kieku qed iżomm f'idejk dawk l-affarijiet li inti ktibt u li tant qed jinkwetawk u jtaqluk. Meta żomm dak li jinkwetak jew joħloqlok stress magħluq fik innifsek, ħadd ma jista' jinduna bih. Ħadd ma jista' jgħinek. Ħadd ma jista' joħodlok ftit mill-peace. Immaġina li kieku tista' tagħti dan l-inkwiet lil xi ħadd li vera jħobbok u jimpurtah minnek. Li tinkwieta ma jgħinx sabiex l-affarijiet imorru aħjar, jew biex il-problema titlaq. Ħafna drabi kull ma jiġri huwa li titħawwat aktar u titlef il-paċi ta' qalbek. F'dan il-ħin li inti qiegħed hawn, għandek iċ-ċans biex tneħħi dawn il-problemi minn fuq moħħok. Meta tkun lest, irrilassa u itlaq il-karta minn idek. Ħallija taqa' ġewwa l-kaxxa.
Kif tħossok issa li neħħejt minn fuq spaltek dak l-inkwiet? Tajjeb tiftakar li meta titkellem mal-oħrajn fuq affarijiet li jinkwetawk, tgħin ħafna lilek innifsek. Għandek lil xi ħadd li tista' tkellem fuq affarijiet li jinkwetawk? Persuna għarfa darba qalet: itlob u ħalli lil Alla jinkwieta.